Il-Kappella tal-Qalb ta' Ġesu f'San Vincenz de Paul hija l-ewwel waħda f'Malta mamra b'apparat speċjalizzat li sejjejn persuni li jbatu minn nuqqas ta' smigħ. Ħabbar dan il-Ministru għall-Anzjani u l-Anzjanità attiva Michael Farrugia fuq qudiesa li fija ġie inawgurat u ntuża l-ewwel darba dan l-apparat li sar b'investiment ta' 17,000 euro. Il-Ministru qal li s-sistema li kien hemm kienet antika u ma kienx qiegħda taqdi l-funzjoni tagħha tajjeb, tant li ħafna residenti kienu jilmentaw li ma jifhmux dak li jingħad waqt xi ċelebrazzjoni li ssir fil-Knisja. Għaldaqstant sar studju biex jiġi evalwat liema hija l-aħjar sistema li għandha tintuża u wara pariri ta' esperti tpoġġiet sistema li barra l-funzjoni tagħha se tgħin ukoll lil dawk li jbatu minn nuqqas ta' smigħ u jagħmlu użu mill-hearing aid. Di sa tkun l-ewwel knisja f'Malta u f'Għawdex fejn il-knisja kollha fit-totalità tagħha ħajkollha faċilità illi persuni li jkollhom hearing aid meta jidħlu fil-knisja jkunu jistgħu jisimgħu il-kliem ċar mingħajr l-ebda interferenza. Il-Ministru spjega wkoll li din hija sistema ta' audio induction loop li tgħin biex dak li jkun qed jingħad jiġi trasmess direttament fl-apparat ta' smigħ u jelimina kull ħoss ieħor li jkun għaddej dak il-ħin.